Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Lidja Abela ingħataw merħba sabiħa mill-istudenti fil-Junior College. Ġewwa il-Junior College, il-Prim Ministru kellu ċans jitkellem mal-istudenti fejn spjegalhom il-viżjoni tal-Partit Laburista għaż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru spjega kif jekk jingħata il-fiduċja gvern immexxi minnu se jinvesti fiż-żgħażagħ u se jagħti 1500 euro lill-ġenituri ta' dawk l-ulied li jkomplu jistudjaw waqt li se jkun hemm żieda fl-istipendji ta' 15%. Hawnhekk il-Prim Ministru innota kif dawn iż-żgħażagħ se jkunu qed jivvotaw għall-ewwel darba hekk kif il-Gvern tal-vot 16. Naturalment bosta studenti ħatfu l-opportunità fejn ħaddu ritratt mal-Prim Ministru u martu. Fil-Junior College il-Prim Ministru mar fil-kantin fejn poġġa flimkien mal-istudenti u tkellem magħhom dwar il-ħajja tagħhom bħala studenti f'dan il-kulleġġ u l-aspirazzjonijiet tagħhom għall-futur. Intant il-fera taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista Żgħażagħ Laburisti kompliet bil-kampanja Together We Are. Dan hekk kif armat stand barra l-kulleġġ fl-Imsida fejn spjegat lill-istudenti dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista għall-futur. Bosta żgħażagħ laqgħu wkoll il-proposti tal-Partit Laburista, partikolarment dik ta' spazji miftuħa u ħodor b'investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Il-President ta' Żgħażagħ Laburisti Ġorvin Buġejja qal kif iż-żgħażagħ fi ħdan il-Partit Laburista qed imexxu kampanja pożittiva li tolqot l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ. Aħna għandna kampanja ta' għada, kampanja li fiha tiġbor żgħażagħ li ġejjin minn aspetti differenti, kampanja li qed tiġbor iż-żgħażagħ Maltin u Awċina allura qed induru postijiet differenti, istituzzjonijiet edukattivi differenti biex nilħu kemm jista' jkun żgħażagħ u nwasslu l-messaġġ tagħna, l-messaġġ flimkien. Together We Are qed tagħti messaġġ ta' tama ta' aspirazzjoni li qed iħares lejn il-futur. U llum ġejna hawnhekk ħdejn il-Junior College biex niltaqgħu maż-żgħażagħ tal-Junior College u nifhmu aħjar l-aspirazzjonijiet tagħhom illi fl-aħħar mill-aħħar se jagħtu l-futur ta' dan il-pajjiż.